L-għodwa tajba. Illum 15 ta' Awwissu, festa ta' Omna Marija mtella s-sema. Nilqakom għal-qudiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Bażilika Minuri ta' Santa Marija fil-Mosta. Illum, fil-festa ta' tluħ tagħha fis-sema, nitolbu lil Marija biex takkumpanjana fil-mixja tal-fidi tagħna. Illum l-Għid tal-Assunta u jum ta' ferħ għall-Knisja kollha, imma speċjalment għall-komunità Nisranija Mostija. Matul dawn il-15 il-ġurnata, aħna bħala komunità irriflettejna fuq l-akkompanjament ta' Marija f'diversi momenti fl-istorja tal-Knisja. Smajna u ħsibna fuq diversi deriet tal-Madonna fejn Marija imxiet mal-Knisja kollha kif ukoll ma' individwi fit-triq tal-ħajja. Bħala poplu Malti, aħna wkoll rajna lil Marija takkumpanja fil-ħajja tagħna speċjalment fil-ġrajiet storiċi tagħna. Il-fatt li aħna nġbarna f'dan it-tempju majestus wara l-ġrajja tad-9 ta' April tal-1942 u xhieda ta' dan. Barra minn hekk, jekk inħarsu sewwa lejn l-istorja personali ta' kull wieħed u waħda fostna naraw li hi kienet dejjem magħna. Imxiet magħna fil-ferħ ta' ħajjitna. Sabritna fil-mumenti tan-niked tagħna. Daħlet magħna fis-swali tal-operazzjonijiet u ħafna ġrajiet oħra li ngħaddu minnhom matul ħajjitna fuq din l-art. Fil-każ ta' Marija nistgħu ngħidu l-passat u mera tal-futur. Marija kienet it-tama ta' missirietna bdiewa Mostin. Marija hija t-tama tagħna, il-Mostin tal-lum. Aħna nagħmlu ħilitna kollha biex Marija tkun ukoll it-tama tal-ġenerazzjonijiet futuri tal-parroċċa tagħna. Il-festa tal-lum turina li Marija l-ewwel li ġiet imtella s-sema se tibqa' magħna sakemm twassal lilna wkoll għand bina Ġesu. Għalhekk f'dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa ejjew nirringrazzjaw lil Alla li tagħna tant kbira u sabiħa. Inqumu bil-wieqfa.
L-isem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti eju narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa dan il-għajt imbirek tal-Assunta. U biex nirċivu l-barka apostolika l-indulġenza plenarja fl-aħħar tal-Quddisa. Nistqallalla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-sib, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallej dmirjieti tiegħi l-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lil imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Għat-talbu l-merti tal-imqazza Verġni Marija Assunta, tal-Apostli San Pietru, San Pawl u tal-qaddissin kollha, Alla ħanin li jista' kollox jagħtikom żmien ta' penitenza vera li tħalli frott kotran, qalb dejjem sobina u ħerqana għal konverżjoni u perseveranza f'kull emil tajjeb, jaħfrilkom dnubietkom u jwassalkom għal ħajja ta' dejjem.
Gloria in excelsis Deo. Jagħmilha wara.
nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tellajt fil-glorja tas-sema bir-ruħu bil-ġisem lill-Verġni bla teba Marija Omm Ibnek. Għamel li ħsibijietna ikunu dejjem fil-ħwejjeġ tas-sema biex jistoqilna sem magħha fil-glorja li tajta. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi. Infetaħ it-tempju ta' Alla li hemm fis-sema u deret l-arka tal-patt tiegħu fit-tempju tiegħu. U der sinjal kbir fis-sema, mara libsa x-xemx bil-qamar taħt riġlejha u b'kuruna ta' 12 kewba fuq rasa. I kienet fit-tqala u bdiet tajjad bl-uġigħ tal-ħlas u dbati biex teħles. Imbagħad fis-sema der sinjal ieħor. Ara, dragun kbir mill-lewni n-nar, b'7 tirjus u 10 tiqrun, u b'7 diademi fuq irjusu. U b'dembu kienes waħda mit-3 tal-kwiekeb tas-sema u għaddabhom lell-art. U dragun marqat quddiem il-mara li kienet sa tilet biex kif tilet lil-bina jibilhom. U hi wildet iben, tifel, li kienet irritira l-ġnus b'xettru tal-ħadid. U bina ġie maħtuf għal quddiem Alla u quddiem it-tron tiegħu. U l-mara ħarbet fid-deżert, hemmhekk fejn għandha post imħejji minn Alla. U smajt leħen qawwi fis-sema jgħid: issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Il-kelma tal-Mulej. Roddu ħajr lil-Alla. Flemintek is-Sultana fid-dawl tal-glorja. Flimkien? U li tis-Sultan jiġu jilqok, flemintek is-Sultana mżejna b'deb ta' Ofir. Isma binti ħares u għati widen, insalni sekultar missirek. Jixxenna is-Sultana l-ġmielek u għaxu sidek għati ima.
الشبت يجوا بنات فرحوا وعيات يتلوا في البلد السلطان قري من الأول لترا تا سان باول أبوستلو للكورنتين هوتي إما كريستو كان مقيم تساو من المويت الأول فروت فوز داوك لرقدو قاليش يك permezz ta' bniedem feġġet il-mewt, bi bniedem ukoll iseħħ il-qawmien mill-imwiet. Għax bħalma l-bnedmin kollha imutu f'Adam, hekk il-koll jiksbu il-ħajja fi Kristu. Imma kulħadd skont kif imissu. Jibda l-ewwel frott li hu Kristu. Wara dawk li huma ta' Kristu. Fjum il-miġja tiegħu. Imbagħad it-tmiem. Meta Kristu jerħi s-saltna f'idejn Alla l-Missier, wara li jkun qeret kull ħakma u kull seta u kull qawwa. Għax jeħtieġ li hu jsaltan sa ma jqiegħed l-edewwa kollha taħt riġlejh. L-aħħar għadu li jinqered tkun il-mewt. Il-kelma tal-mulej.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dawk il-ġranet, Marija qamet u marret ħaffef lejn l-oljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lill-Eliżabetta. Malli Eliżabetta semet lil Marija isselmilha, it-tarbija qabżet fil-ġuf. U Eliżabetta imtliet bl-Ispirtu is-Santu u nfexxet fajta kbira u qalet: Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġieni dan li jom il-mulej tiegħi tiġi għandi? Għaxara, malli smajt f'widnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, kien dik li jemnet li jseħħ kull ma bat jgħidilha l-mulej. Imbagħad qalet Marija: Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, min issa l-qudiem kull nisel isejjaħ li kienja. Għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar għaddisu l-isem tiegħu. Il-nina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' driegħu. Xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u olla li ċkejknin. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ u l-onja bathom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu bħalma wiegħed lil missirijietna b'risq Abram u nislu għal dejjem. Marija beqgħet m'Eliżabetta għal 3 xhur u mbagħad reġgħet lura lejn dara. Il-kelma tal-mulej. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Imbirka inti fost in-nisa, għaliex inti sirt sinjal għalina tal-fidi li għaddewna l-Apostli. Bħalma l-bnedmin kollha jmutu f'Adam, hekk il-koll jiksbu l-ħajja fi Kristu. Imma kulħadd skont kif imissu. Intom u tammiraw u aħna magħkom il-kwadru titolari inkurunat li ħareġ mill-ġenju ta' Stefano Erardi fis-seklu 17. Ninnutaw mhux biss il-figura sabiħa ta' Sitna Marija mtella-s-sema, imma wkoll grupp ta' rġiel l-Apostli miġbura madwar il-qabar tagħha. Li tikkorrispondi għal tradizzjoni antika li twieldet fil-Knisja ta' Ġerusalemm, fejn sal-lum għadu jiġi meqjum taħt l-għolja ta' żebbuġ il-qabar ta' Sitna Marija.
Ġerusalem għandha dawn iż-żewġ tradizzjonijiet antiki, il-qabar ta' Kristu u l-qabar ta' Marija. Iż-żewġ toqbra li ma rawx it-taħsir, iż-żewġ toqbra li aħna sibnihom vojta. Bħala sinjal li l-ħnina ta' Alla tassew tinfirex f'kull żmien. Sinjal dawn iż-żewġ toqbra tal-qawwa ta' Kristu. Bħalma l-bnedmin kollha jmutu f'Adam, hekk il-koll jiksbu l-ħajja fi Kristu. Imma kulħadd skont kif imissu, l-ewwel Kristu. U dan li niċċelebraw f'lejt il-kbir u f'kull jum il-ħadd matul is-sena. Ir-rebħa ta' Kristu fuq il-mewt. Dak l-għadu il-mewt u l-kultura tal-mewt li tibqa' tkidna dejjem l-aħħar għadu li jinqeret il-mewt. Illum qegħdin hawn biex niċċelebraw ir-rebħa tal-kultura tal-ħajja li tirbaħ fuq il-mewt. Imma b'umiltà rridu nammettu li aħna wkoll fost dawk il-ġenerazzjonijiet li nibqgħu migduda mill-għadu tagħna li huwa l-mewt. U li aħna wkoll ittentati mill-kultura tal-mewt, il-vjolenza, l-aggressjoni, il-qtieħ il-qalb, il-gwerra, il-qtil tal-innoċenti, il-mod kif inti titratta l-anzjani. Hemm kultura tal-mewt li tibqa' kitkidna, imma llum aħna ninataw sinjal ta' tama. Din l-omm li hija l-ewwel frott tas-salvazzjoni ta' bina fil-ġisem tagħha li jmut u li ma rax it-taħsir għax bina ħelisa minn dak li huwa id-destin ta' kull wieħed u waħda minna. Imma hi li kienet bniedma bħalna f'kollox li ġiet imħarsa minn kull teba ta' dnub mit-tnissil tagħha ma setax tara t-taħsir tal-qabar. U llum qegħdin nifirħu magħha u ninaqdu ma' Elisabetta flajta ispirata mill-Ispirtu Qaddis. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Għaliex il-festa li qegħdin niċċelebraw illum l-aħwa hija frott tas-salvazzjoni li ġabinna Ġesu li qal jien u l-qawmien u l-ħajja min jemmen fija ma jmut qatt. Aħna għandna destin sabiħ, il-ħajja ta' dejjem li nistgħu nibdewh minn din il-ħajja inek nażlu l-imħabba u s-servizz bħala l-istil tal-ħajja tagħna. Jekk fil-konfront mal-kultura tal-mewt fil-forom kollha tagħha aħna nagħmlu għażla ċara favur il-ħajja, favur id-dinjità ta' kull ħlejqa maħluqa fuq iġbija ta' Alla, favur id-destin sabiħ tal-umanità, favur il-vokazzjoni ta' kull wieħed waħda minna li nħallu d-dinja aħjar milli sibnija. Tassew inti mbierka fost in-nisa Marja ta' Nażaret. Għax ibnek riet li l-ġuf li ġabu, is-sider li redda, imqaddes għax mingħajr teba jiġi wkoll meħlus mit-taħsir li ġib il-mewt. U lilna tagħna sinjal ta' tama qawwija, sinjal li l-fidi tagħna mhijiex ħrafa.
Dawk l-appostli li Stefano Erardi u jsegwu ikonografija antika pinġa lejn in-naħa tisfel tal-kwadru titolari huma xhieda tal-fidi ta' kull wieħed waħda minna. Id-tradizzjoni tal-Knisja ta' Ġerusalemm tajt li l-appostli b'xi mod kienu xhieda tal-qabar vojt ta' Sittna Marija. Il-qabar li skont tradizzjoni antika ma kellux is-sinjal tat-taħsir imma l-fwieħa tal-ħajja, il-fwieħa tar-rebħa fuq il-mewt. Aħna nippreparaw bħala Knisja għas-sinodu li se jiġi ċelebrat f'Ottubru ta' dis-sena u f'Ottubru tas-sena d-dieħla. Illum insellmu lil din l-imbierka fost in-nisa bħala r-reġina tal-Appostli, il-qaddejja tal-Appostli. L-ewwel kuntatt li nafu bih u li jissemma fil-Vanġelu mad-dixxipli tal-mulej li minnhom kellu jażel l-Appostli huwa fit-tieġ ta' Kana. Ġesu kien mistieden għax kienet mistiedna ommu. Ġonna nirraħal mhux il-bot minn Nażaret. U miegħu ġab l-sħabu jgħidilna l-Vanġelu ta' San Ġwan. Hemm minnhom dik il-ħarsa akuta tagħha mimlija mħabba ta' il-Madonna tinduna li l-arajjes qegħdin fl-inkwiet ma baqalhomx inbit tgħidlu. U Ġesu jifhem x'jrid tgħid l-omm qed tgħidlu għamel xi ħaġa u jgħidilha mara għadha ma waslitx is-siegħa. Ma nafux eżattament kif kompla dialogu bejn l-omm u l-iben. Nafu biss li l-Madonna li l-qaddejja tgħidilhom għamlu dak li jgħidilkom hu. Il-fiduċja tagħha f'bina tant kienet kbira jagħmel dak li għandu bżonn. U l-istorja nafu kif jirrakkontajilna Ġwanni. Dawk is-siġġarar mimlijin b'kwantità ta' ilma l-purifikazzjoni, ilma modestu umli jitbidlu f'imbit il-ferħ u lena. U bl-abbundanza, imbit ġdid aqwa mill-imbit li kienu servew sa dakinhar. L-Evanġelista jikkonkludi b'dan il-vers. U d-dixxipli raw il-glorja tiegħu u emnu fih. Sittna Marija fit-tieġ ta' Kana mhux tieħu ssib biss l-arajjes, mhux biss timbotta lill-Għażiż iben tagħha biex juri l-qawwa tiegħu, imma tibda trawwem il-fidi tad-dixxipli u tal-Appostli futuri f'bina Ġesu. Hija l-istrument li ġġall il-mulej juri l-glorja tiegħu u d-dixxipli emnu fih. U l-Madonna hemm minnhom ma nisimgħux iżjed l-aħbar tagħha. Fil-Vanġelu ta' San Ġwan nerġgħu niltaqgħu magħha ħdejn is-salib ta' bina. Dak il-ħin l-Appostli ma kinux hemm. Fl-ort tal-Ġetsemani meta ġew jarrestaw il-Ġesu u Ġesu qabeż għalihom mhux għalija ġejtu lil dawn ħalluhom imorru. Il-koll telqu. Ġwanni jibqa' jsegwih. Minħabba fih Pietru wkoll jidħol fil-bitħa tal-qassis il-kbir u kif nafu hija x-xaqa għax jiġħad lil sidu l-mulej għal darba, darbtejn, tlieta. L-ieħor dak li biegħu għal 30 biċċa tal-fidda ma kellux ix-xorti jiltaqa' mal-ħarsa tal-omm hekk jgħidu uħud mill-kommentaturi u allura jispiċċa ħażin. U l-oħrajn ħarbu. Biss Marija tibqa' ma' bina taħt is-salib tiegħu, taħt is-salib
tal-kundanna, tal-umiljazzjoni tiegħu u magħha hemm id-dixxiplu l-maħbub. Hemm oħta, hemm Marija Maddalena u nisa twajbin oħra. Imbirka inti fost in-nisa. Innutaw li taħt is-salib ta' Ġesu il-maġġoranza kienet maġġoranza femminili. Ġwanni kien hemm, jew jankella d-dixxiplu l-maħbub, jirrappreżenta l-familja l-ġdida ta' Ġesu. U għalkemm kien hemm moħta, oħt Marija, kif jgħid San Ġwan, kien hemm ommu, oħt ommu, Marja ta' Kleofa, Marja ta' Magdala, kien hemm id-dixxiplu l-maħbub. Ġesu ma jafdax lill-ommu lill-oħta, jaħares lejn id-dixxiplu u jgħidlu hawnhi ommok. U lejn ommu jgħidilha dan hu ibnek. Jażel familja ġdida għal mama tiegħu, il-familja tagħna. Midinbin imma mimlijin tama. Fil-maħfra li tagħna aħfrilhom għax ma jafux x'inhum ma jagħmlu. Fil-weda li ta' illum jiena ngħidlek inti tkun miegħi il-ġenna. Fil-qawwa tiegħu l-missalib imqaddes jiftħilna il-bieb tas-sema. Marija ma tabbandonax lil dawk li abbandonaw lil bina. Tibqa' magħhom fil-kamra ta' fuq. U hi preżenti meta l-mulej wara 40 jum jgħidilhom li ngħatat kull seta fis-sema u fl-art. Morru għamdu lill-ġnus kollha fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. San Mark jgħidilna li anke f'dak il-mument uħud mid-dixxipli qrib tiegħu iddubitaw. Immu għalkemm ikkonfrontat min nuqqas ta' fidi tagħna jibqa' jafdana. Jatina l-missjoni li aħna nitqabdu għall-kultura tal-ħajja. Fisem il-Missier li ħalaqna, l-Iben li fdina, l-Ispirtu Santu li qaddisna. Aħna miksijin bid-nubiet u djufija, aħna immarkati, iddestinati, midluka biex inkunu ambaxxaturi tal-ħajja mill-binunet tagħha sa tmiem kull fejn inkunu. U sitna Marija tirritorna mad-dixxipli ferħana lejn Ġerusalem u miġburin magħha jitolbu il-miġja ta' l-avukat li wiet bina, il-miġja tal-Ispirtu Santu. Kienet magħhom fejt il-50. Ili l-Ispirtu Santu xeħet id-del tiegħu fuqha u nislet l-Iben ta' Alla mamul bniedem. Preżenti fil-mamudija bl-Ispirtu Santu tal-Knisja ta' Ġesu u bid-dritt taħt is-salib u fil-misteru ta' Pentekoste tissejjaħ Omm il-Knisja. Iva, l-Apostli li Stefano Rardi pinġa madwar il-qabar vojt ta' Marija fil-kwadru titolari. U għaxida mhux biss ta' kemm il-Madonna ħadet ħsieb lill-Apostli, anke fil-momenti ta' djufija tagħhom, ta' tradimentu ċaħda tagħhom, imma wkoll huwa sinjal tal-imħabba tagħhom u tagħna magħhom lejn dink li hija mbierka fost in-nisa. Aħna nitolbu l-interċessjoni tagħha għal din il-laqa li sejjaħ il-Papa tal-isfijiet rappreżentanti tal-isfijiet minn madwar id-dinja, tal-lajċi, ta' reliġjużi, se nkun madwar 350 biex tiftiem bejn tnejn diffiċli. Immaġina biex tiftiem bejn 350. Imma aħna nitolbu il-ħarsa ħanina tal-Omm biex li flimkien mal-Apostli kienet isa kalamita l-Ispirtu Santu
tiżgura li fost dak li se ngħidu u forsi xi battibek bejnietna ikun hemm dejjem l-imħabba lejn Ġesu. Dejjem nisemgħu il-vuċi tal-Ispirtu Qaddis tal-Mulej. Ejjew nitolbu wkoll l-interċessjoni ta' Sittna Marija biex aħna unammiraw l-istatwa ħelwa rinnovata 75 sena ilu, dik il-ħarsa leja lejn is-sema, nifmu x'ridet tgħid fil-Magnificat. Is-Setani ħares lejn il-qaddejja li tiegħu. Iva minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħienja. L-umiltà tal-Madonna tal-limna li aħna meta nħarsu lejna nfusna u naraw il-limiti tagħna ma naqtgħux qalbna. Il-Mulej li jassigurana r-rebħa imma jgħidilna wkoll li għandna battalja nirbħu imma wkoll x'nitqabdu kuljum ta' ħajjitna f'Marija tagħna sinjal ta' tama. Sinjal ta' tama li tgħidilna li l-fidi fih hija fidi soda, hija fidi samma, hija fidi vera. Bħalma l-bnedmin kollha jmutu f'Adam, elk il-koll jiksbu l-ħajja fi Kristu. Imma kulħadd skont kif imissu. L-ewwel Kristu wara dawk li huma ta' Kristu. Jekk hemm xi ħadd li huwa ta' Kristu hija ommu. Wara Kristu aħna nħarsu u l-qabar tiegħu vojt, nħarsu lejha u l-qabar tagħha vojt. U għalkemm il-oqbra tagħna huma l-oqbra tat-taħsir, nemmnu wkoll li fihom iż-żerrija tal-ħajja, iż-żerrija tal-glorja, iż-żerrija tal-ġenna. Nemmen fil-qawma mill-imwiet. U allura aħna unissiltu għall-kultura tal-ħajja u tal-imħabba. Ejjew nifmu li qegħdin għal 4 ijiem li kuljum huwa prezzjuż, li l-ħajja mhuwiex ta' min jaħliha. Imma ngawdu kuljum billi nagħmluh jum ta' mħabba, jum ta' servizz, jum ta' qadi, jum ta' ħajja. U aħna nkunu wkoll ulied denji ta' dik li aħna bir-raġun illum fis-solennità tal-Għid tal-Assunta ngħidula imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Viva Santa Marija! Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Il-missier qabel kull żmien. Dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natar waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn il-mwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'omm il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nisqar ma'mudija waħda għall-maħfra tad-dnubiet u nistenna l-qawwa mill-imwiet
u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżis, aħna u nagħtu ġieħ lill-Omm Alla mtella fis-sema, tama u triqalina f'din id-dinja, ejjew b'fiduċja ta' wlied inresqu quddiem il-Missier it-talbiet tagħna ħalli jkollna l-grazzja li ninaqdu magħha fil-glorja ta' dejjem. Illum il-Verġni Marija ġiet imtella s-sema, rebbieħa ma' Kristu għal dejjem, li tolbu l-Alla lek u ngħidulu tidħol għalina quddiemek mulej il-Verġni Marija. Tidħol għalina quddiemek mulej il-Verġni Marija. Verb etern, inta żilt lill-Verġni Marija biex tagħmmar fiha bħala arka li ma titħassarx. Ħares lill-Knisja tiegħek minn kull taħsir tad-dinja biex tidher quddiemek kollha ġmiel u sbuħija nitolbu. Tidħol għalina quddiemek mulej il-Verġni Marija. Xemx tal-ġustizzja, qablek feġġet ix-xebba bla teba, bħad-dawl taż-żernieq. Għamel lill-ġnus kollha tad-dinja jgħixu dejjem fid-dawl taż-żjara tiegħek nitolbu. Tidħol għalina quddiemek mulej il-Verġni Marija. Salvatur tad-dinja, inżejjint lill-Verġni Marija bil-kuruna ta' Sultana tas-sema. Għamel li ħutna l-mejtin jidħlu għal dejjem fil-għena tas-saltna tiegħek mal-qtajja tal-qaddisin nitolbu. Tidħol għalina quddiemek mulej il-Verġni Marija. Sultan tas-Slatin, inti ried li Ommok Marija tkun imtella ħdejk bis-sema bir-ruħ u l-ġisem. Għatina li ħsibijietna jkunu dejjem fil-ħwejjeġ tas-sema nitolbu. Tidħol għalina quddiemek mulej il-Verġni Marija. Missier li tista' kollox isma' wilqa' dawn it-talbiet tagħna. U għat-talb tal-Verġni Mqazza Marija l-Omm tagħna mtella fis-sema, għatina li bl-istess grazzja li biha mlejt lila naqilhom minn għandek kull għajnuna fil-mixja tagħna li nis-sema pajjiżna bi Kristu Sina. Amen. Għall-offertorju se jitkanta l-innu ilqa dan il-ħobs. Il
Tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Tifir il-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja l-Qadsa Kattolika. Titlaq quddiemek mulej l-offerta tagħna għaddejja fidili tiegħek. Għamel il-Verġni Mqazza Marija mtella fis-sema tidħol għalina quddiemek bit-talb tagħha biex qlubna jitkebsu bin-nar ta' mħabbtek u dejjem jixtiequk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewa u xira tassew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodu lek ħajr bi Kristu Sidna. Għax illum il-Verġni Omma Alla ġiet imtella fis-sema bħala bidu ġbija tal-Knisja tiegħek fil-miljer li tidher fiha kollha dusija u hekk saret ġbija ta' sħiħa u ta' faraġ għall-poplu tiegħek fil-mixja tiegħu fuq l-art. Għax int kif inhu xira l-ism it-taħsir tal-qabar lil dik li b'mod tal-għaġeb tat lid-dinja bħala bniedem l-awtur ta' kull ħajja, Ġesu Kristu Sidna. Għalhekk nissibu mal-qtajja tal-anġli u b'fer kbir infaħruk untennu lek.
Għaddis ta' sewint mulej intilajn ta' kull dusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn raj ħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U mitxokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Appostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna urina nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieb u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom.
ċillil xuxin. Peace be with you. Bravo. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu tqarbilna mulej bis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna, għatina l-għajnuna tat-talb tal-Verġni Marija mtella s-sema, ħalli naslu fil-glorja tal-qawmien għal-ħajja bi Kristu Sidna. Fisem il-Komunità Parrokjali, Ekċellenza, nirringrazzjawk tal-li miġdid kont magħna f'dik ċelebrazzjoni hekk tant solenni ta' Sitna Marija mtella fis-sema. Hekk propju Marija tibqa' taqgħadna flimkien bħala Knisja waħda. U l-fatt li inti tkun fostna hekk ir-raj tagħna tfakkarna f'dina l-għaqda tal-Knisja. Hekk aħna weduk it-talb tagħna sabiex anke tkompli tigwida il-Knisja fid-djoċesi tagħna. Grazzi ħafna. Missirna fi Kristu Charles, għal-grazzja talla u tas-sede apostolika, Arċisqof tal-Knisja Qaddisa li f'Malta, fisem il-Dusija tiegħu il-Papa jagħti l-kull min jinsab preżenti li ju niedem u u tqarben il-barka apostolika bl-indulġenza plenarja. Itolbu għalhekk lill-Alla għal-Dusija tiegħu il-Papa Franġisku u għall-Isqof tagħna Charles għall-omna l-Knisja mqazza u fitxu illi timxu dejjem f'xirka sħiħa magħha bħajja qaddisa. Insellem ukoll il-min qed isegwina permezz ta' TVM u mezzi oħra tax-xandir u nestendi wkoll din il-barka apostolika, l-barka tal-Papa u f'ismu lil min qiegħed isegwina mid-djar b'mod speċjali lill-morda, lil dawk li qegħdin fir-residenzi ta' riabilitazzjoni jew korrettivi, mod speċjali liż-żgħażagħ kollha tagħna. Il-mulej magħkom. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Bl-interċessjoni tal-Apostli San Pietru u San Pawl, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu.
Naslu fit-tmiem il-quddisa tal-lum fil-festa ta' Santa Marija mill-Bażilika tal-Mosta. Qabel intemmu din ix-xandira nfakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta biex tkompli tgħin lil persuni u l-familji fil-bżonn jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Nawguralkom il-festa tajba.